I had a dream the other night. Insalmulkom għawnek ninsabu jina u Toni biex namlulkom daqxej kuraċ bħalkom ovvjament ninsabu ġewa djar tagħna. Palma taraw Toni hija jinsab distanza, qed inħabbatlek bħalissa. Okay, hello. Hemmhekk hemm il-kollega tiegħi li soltu nkunu fiktar viċinanza biex ngħidu hekk. Kif inton? You know, right, forsi ma ħassejtix daqshekk li noqgħod ġewwa x'ina nħobb noqgħod ġewwa dejjem nisib biex nagħmilha. Fil-fatt tfajt nagħmel il-bastijiet ara għandu wieħed hawn. Tfajt nagħmel il-handbags insomma, x'in tagħmel? Jien għamil daqsxejn crafts bit-toilet paper peress li naf li ħafna nies. Ovvjament stokkjaw daqsxejn mhux ħażin toilet paper u nexxi nagħmel il-napkin rolls. Ħodu gost toqgħodu ġewwa. Pero importanti wkoll inċemplu speċjalment in-nies li jkunu qegħdin waħedhom id-dar. Jiena u Toni nżommu l-kumpanija ta' xulxin. Illum il-ġurnata u ħafna modi differenti kif tagħmlu aċċess biex tkun tistgħu iċċemplu xulxin u taraw tikkomunikaw taraw wiċċ xulxin jekk tkun qed timmissja il-kollega tiegħek. Ma timmissjanix inton? Ħafna. Ħafna anki nkun nimmissja. Imma insomma llum jinnexxielna b'xi mod jew ieħor nitkellmu bħalma nitkellmu kuljum ta' wara kollox. Punt xaġa żgħira li xaqt ngħid huwa isma' tajjeb li wieħed imur jixxi u jistokkja l-affarijiet, idealment tistokkjaw xi żejt, ftakru li hemm nies oħrajn li jridu jixxu wkoll minn ġewwa supermarkets għalhekk tajjeb li naħsbu f'xulxin u nħallu daqsxejn għal ħadd ieħor. Ejja Ton, qum minn hemm, ħanajdulhom ciao, stay safe, stay home. Stay safe. Ciao. Together. Together. We can.